B'nifqa ta' kważi 31,000 euro l-Aġenzija Support installat 24 defibrillatur fiċ-ċentri u residenzi kollha li attendu f'jom ta' kuljum mijiet ta' persuni b'disabilità. Din il-magna magħrufa bħala Automated External Defibrillator hija strumentali biex tkun salvata il-ħajja ta' persuna li jista' jħossha ħażin għall-arrieda l-aktar minħabba xi attakk tal-qalb. F'konferenza tal-aħbarijiet f'dar Ave Maria fil-Marsa li jgħixu fiha tliet persuni b'disabilità b'mod indipendenti, il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support Ruċi Berras qalet li dan il-proġett se jgħin fl-ewwel għajnuna lill-persuna milquta. U li fi klima tista' tkun kruċjali bejn ħajja u mewt. Allura rajna li dan ikun apparat li tajjeb ninvestu fih biex jekk Alla ħers qatin għala xi ħaġa aħna nkunu minn tal-ewwel li nkunu nistgħu nittrattaw daw ir-residenti tagħna u n-nies li jiġu fiċ-ċentri biex nilħuhom mill-ewwel. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva u Drittijiet ta' Persuni b'Disabilità, Silvio Parnis, semma li fl-aħħar ġimgħat persuni professjonali ħarġu 46 impjegat f'dawn iċ-ċentri dwar l-użu ta' din il-magna. Llum b'apparat li qegħdin nagħmluh f'kull home, f'kull dar, f'kull residenza għal persuni b'disabilità, jekk inqalhom xi ħaġa, il-carers huma mal-min kif għandhom jużaw dal-apparat biex ma nitilfu xħajiet tan-nies. Is-Segretarju Parlamentari tsemm jgħid li l-Gvern se jkompli jagħti l-għażliet lill-persuni b'disabilità biex jgħixu b'mod indipendenti fil-komunità kif qegħdin jagħmlu it-tlet żgħażagħ li jgħixu f'dar Ave Maria fil-Marsa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.